Kjujiet twal quddiem l-ispiżeriji tal-Gvern. Persuni jinmentaw mid-dewmien sabiex jinqdew hekk kif komplew l-azzjonijiet industrijali mill-UHM. Persuni li jiġbru l-mediċini mill-ispiżeriji tal-Gvern spiċċaw jistennew għal sigħat twal sabiex jinqdew minħabba li kien hemm biss pharmacy technician waħda taqt in-nies. Din hija s-sitwazzjoni li sibna l-ġimgħa filgħodu fl-ispiżerija tal-Gvern fil-Florjana. Mara anzjana titkellem ma' One News dwar kemm damet biex tinqeda. Kemm ilek tistenna? Jina hekk jiena mill-11 eskwart. Rili, 11 eskwart għara x'enu? Is-sija. U kienu iżjed ħafna da, x'wieħed ġaħdem. Il-Union ħaddiema ma' qudin ordnat l-azzjonijiet industrijali wara li l-Gvern iddeċida li ma jiddiskuti l-ebda ftehim settorali ġdid għal pharmacy technicians u lanqas rid jiltaqa' mal-Union. Il-ħaddiema kienu ordnati biex la jirrispondu t-telefon u lanqas l-emails, kienu ordnati wkoll biex jilimitaw ix-xogħol tagħhom f'dak li għandu x'jaqsam il-ħruġ tal-mediċini u fuq l-ispiżerija tal-għażla tiegħek.